Sena ilu il-poplu reġażel lill-Partit Laburista fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali. Blajta Malta f'qalbna, il-Partit Laburista għamel rebħa storika oħra. Il-Partit Laburista rebaħ l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew wara li kiseb ftit aktar minn 54% tal-elettorat. Distak ta' aktar minn 42,600 vot fuq il-Partit Nazzjonalista. Għall-ewwel darba partit politiku f'Malta rebaħ minnu fih wara l-votazzjoni ir-raba' siġġu fil-Parlament Ewropew. Mirjam Dalli, Alfred Sant, Alexa Ġussaliba u Josjen Kutajjar ġew dikjarati eletti f'isem il-Partit Laburista. Bħallum sena spikkaw ċelebrazzjonijiet oħra ta' poplu maqut wara l-moviment li għadu mibni wara l-Partit Laburista. Fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali b'distak ta' 47,000 vot fuq il-Partit Nazzjonalista, il-Partit Laburista kiseb rebħa kbira li sarfet fi 58% tal-elettorat. Il-poplu Malti għażel il-politika tal-għaqda u mhux il-firda, għażel il-pożittività flok in-negattività. Din kienet l-10 rebħa elettorali ta' Joseph Muscat, bil-Partit Nazzjonalista mmexxi mill-Kap Nazzjonalista Adrian Delija għamel l-ikbar telfa elettorali fl-istorja. Wara dawn l-elezzjonijiet spikka l-ġlied unkwit intern fejn saħansitra Adrian Delija spiċċa jiġġieled tal-postu. Fil-Partit Nazzjonalista kien issejjaħ vot ta' sfiduċja f'Delija, vot li Delija għeleb fuq il-fazzjoni ta' Simon Busuttil. Iżda terz tal-Kunsilliera Nazzjonalista kienu vvutaw biex Delija jitlaq minn kap tal-partit. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.